Fader Gerard Bonello ġie ordinat saċerdot fit-3 ta' Lulju tal-1976. Eżattament 50 sena ilu, f'Settembru li għadda fost l-oħrajn, ingħata l-ogħla unur tar-Rabat ġie ir-Rabat. F'dawn is-snin kollha ta' saċerdozju iżda sar sinonimu mal-Kulleġġ Missjonarju ta' San Pawl, magħruf ukoll bħala Sant'Agata. Fl-1980 ħadd tmexxija tal-iskola. Stejjer u prospa dawk inħallihom għall-istudenti jiena. Il-klassi li ttini l-opportunità, iċ-ċans li niltaqa' mat-tifel bħala persuna u jiena hemmhekk il-fokus tiegħi. Ma' TVM News, Fader Gerard stqar li f'ħajtu ikona waħda dejjem kellu u għatandu lilli mallem Ġesu jaħsel saqajn l-Apostli li tkun tmexxi għalih tfisser li tkun ta' servizz. Imma li tara tifel minn ġewwa madwar l-adolescenza tiegħu jiena dejjem ħajti kienet il-parti tal-adolescenza. Bil-mod il-mod, stage jidħol u joħroġ mill-adolescenza tiegħu jsib triqtu fil-ħajja dak xi ħaġa. Esperjenza l-għandi kliem għalija. Jirringrazzja lil Alla tal-li taħdon li qal jgħinu ħafna dak tal-memorja. Ħabib, qassi ma nafx nispjega għalija. U ċuħ u ismijiet ma nafx minn fejn minni. Jien noqtol li ma rridx nkun nitkellem ma' xi ħadd li għandet ma xi tifel. Jew iġempli t-telefon. Jien rrid nkun nitkellem. Dan ikkonfermaħ anki Fader Clinton Farrugia, Old Boy, u llum prinċipal tal-kulleġġ. Li jibqa' jiftakar il-persuna minn fejn ġiet, missieru, ommu, eċetera, imma li turi l-imħabba tal-kuntest. Fader Carm De Battista li wkoll jafu sew iddeskriva lil Fader Gerard bħala tad-dixxiplina imma li jimxi b'ħafna reqqa. Jekk għandek ħafna ħin, allura għandi ħafna xi ngħidlek. Konna nibżgħu minnu fl-istess konna nħobbuh. Dik hija r-realtà plus li persuna ġenwina ħafna, persuna li tingħata. Dak li kien jagħmel ir-Rabat Fader Gerard issa qed jagħmlu fi-skola fl-Lahore il-Pakistan. Ċaltan ġej minn familja tan-nies tal-fabriki. Immaġina riżorsi fejn 3-4 familji ġifieri. Fejn ħaddiem irid jagħmel xahar xogħol biex iħallas nofs il-paga irid iħallas il-kera. Jgħidli kif se jissir. M'hemmhekk qalbeta. Nofru futur li daw iż-żgħar. L-anniversarju ta' Fader Gerard tfakkar b'quddiesa li saret fl-aħħar jiem fl-awditorjum tal-kulleġġ u li kienet preseduta mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-omelija tiegħu l-Isqof Awżiljarju qal li 50 sena ta' saċerdozju mhumiex biss anniversarju sabiħ imma jixhdu storja twila ta' fedeltà, ta' servizz, ta' għotja, ta' talb, ta' sagrifiċċju u ta' mħabba.